L-istat tan-nazzjon ta' din is-sena se jkun qed jiffoka partikolarment fuq l-edukazzjoni f'pajjiżna sabiex tingħata stampa iktar ċara fuq kif l-edukazzjoni mill-bidunet tagħha qed taffettwa l-preżent u ssawwar il-futur. Matul dawn l-aħħar 5 snin permezz ta' dan l-istħarriġ li jsir mill-Uffiċċju tal-President, pajjiżna seta' jifhem aħjar x'inhu n-nazzjon tagħna u kif dan qed jinbidel sena wara l-oħra. U din is-sena se jiġi ppreżentat rapport biex wieħed jifhem eżatt x'tip ta' edukazzjoni qed tibda mill-familja u anke dik li tkompli fl-iskejjel, sakemm finalment kull persuna toħroġ fid-dinja tax-xogħol. Net News tkellem ma' wieħed mill-organizzaturi ta' din il-konferenza Lu Bondi li spjegalna l-importanza tal-istat tan-nazzjon. L-idea dejjem kienet li aħna nifmu x-xejriet li qegħdin jinfluwenzaw l-identità tal-pubbliku Malti u dejjem hemm minna li permezz ta' sondaġġ kif ukoll il-konferenza aħna nemmnu li tista' inti titrakkja tkun taf kif qed tiżviluppa s-soċjetà Maltija. Minnaħatija u l-professur Vincent Marmara rikonoxxa kemm joħorġu punt importanti minn dan ir-rapport biex pajjiżna jifhem aħjar it-tibdil kontinwu li jaffettwa lin-nazzjon. L-aspett edukattiv m'hemmx dubju huwa il-formazzjoni tal-ħsieb tal-poplu. Ser nallaċċawh ukoll mal-punt ta' teknoloġija kif qed tinfluwenza, kif qed taffettwa f'dan il-ħsieb tal-poplu. L-effett tal-medja soċjali għandu effett kbir ħafna fid-deċiżjonijiet li jieħu l-poplu. Allura kif dejjem nagħmlu aħna nippruvaw inħarsu mhux xejn jekk jaqbilx il-poplu ma' tema jew oħra, imma fuq il-profondità tal-ħsieb tal-poplu, dak li influenzah u dak li jaffettwah biex jieħu d-deċiżjoni tiegħu. Din il-konferenza qed issir taħt il-patroċinju tal-President Miriam Spiteri de Bono. Il-bniedem fil-ħsieb tiegħu il-formazzjoni edukattiva hija importanti ħafna. U wkoll sabiex anke tagħti stampa kif issa fuq 5 snin kien hemm tibdiliet fl-aspirazzjoni tal-poplu, tibdiliet li anke jiġu minn ċertu taħlit li jkun hemm u l-edukazzjoni se tkun trattata b'mod holistiku. Ġifieri mhix l-edukazzjoni bħalma nifhmu ta' bejn il-qoxra tal-kotba. Fil-Palazz Vertana fis-6 ta' Ġunju se jkun qed jiġi ppreżentat ir-riżultat dan l-istħarriġ biex imbagħad wara jkun hemm sensiela ta' panels iffurmati minn persuni vari sabiex jiddiskutu dan ir-riżultat u x'jeħtieġ li jsir mit-tmexxija ta' pajjiżna sabiex ikompli jitjieb l-istat tan-nazzjon.